Fil-Parlament Ewropew falla tentattiv tal-Partit Nazzjonalista biex ikun attakkat il-Gvern Malti u pajjiżna. Fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili ssejħet laqgħa dwar il-kwistjoni ta' ċittadinanza u jekk qatt kien hemm dubju li dan kien sforz ippjanat minn Simon Busuttil u l-membri parlamentari Ewropej tiegħu, inqata' meta għal din il-laqgħa kien hemm biss 3 membri parlamentari Ewropej. Roberta Metsola li marret titkellem kontra Malta, il-programm tal-IEPs u l-Panama Papers, Mirjam Dalli li tkellmet favur Malta u il-membru parlamentari Ewropew mill-Partit tal-Ħodor li ma intervjenitx. Din is-sitwazzjoni fissret li sfumat Fix-Xejn kampanja tal-lobbying qawwija ta' Roberta Metsola, anke għaliex huma diversi l-pajjiżi li għandhom programm simili għal dak ta' ċittadinanza b'investiment f'Malta. Sansitra rappreżentanti tal-Kummissjoni Ewropea għamlu ċara li huma m'għandhom ebda problema bil-programm ta' Malta u l-uniku programm investigat huwa dak ta' Ċipru. Dan għaliex jidher li Ċipru huwa l-uniku pajjiż fejn iċ-ċittadinanza tingħata mingħajr m'hemm rabta ġenwina bejn il-pajjiż u min jingħata ċ-ċittadinanza. Biex għal darb'oħra kien ikkonfermat li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment Malti li qed jiġġenera l-miljuni huwa wieħed approvat mill-Kummissjoni Ewropea.